Il-Ministru José Herrera qed jibqa' jiġġustifika n-nefqa ta' xejn anqas minn 19,000 euro sabiex bejn Diċembru u Jannar fl-eqqel tal-kriżi politika li l-Gvern Laburista kien xieħed lil pajjiżna fiha kellu membri tas-sigurtà personali miegħu għal xahar sħiħ. Meta kien qed iwieġeb domandi ta' Net News, il-Ministru qal biss li mexa fuq parir li kellu. Jien ġejt mod il-parir mis-segretarjat tiegħi li kien ikun ħaġa tajba li wieħed ikollu security issa vera. After stajt ġib pulizija kukurit, però tinsiex li kieku ġib pulizija, xorta waħda titħallas. José Herrera qal li fl-modi kien hemm nies prominenti oħra li kellhom security magħhom. Jien mhux l-ewwel politiku li kelli security f'ħajti, kien hemm politiċi oħra, kien hemm ġurnalisti oħrajn, kien hemm imħalfin li kellhom security, kien hemm nies prominenti li ħassew li f'mument partikolari kellhom bżonn dik it-tip ta' sikurtà. Sa issa għadna ma nafux jekk il-Ministru kellu xi forma ta' teddida. Dwar dan għamilt rapport mal-Pulizija fuq. Xi ngħid fuq dan is-suġġett għadtu spjegajtu. Kien aktar kmieni din il-ġimgħa meta ġie żvelat li José Herrera qabbad kumpanija ta' sigurtà privata għal protezzjoni tiegħu għal 24 siegħa sħaħ kuljum fl-isfond tal-kriżi li ħakem il-kulturi ta' Kastilja u t-toroq tal-Belt Valletta bejn is-16 ta' Diċembru u l-15 ta' Jannar għal prezz ta' 19,050 euro, flus imħallsa minn flus il-poplu fuq bażi ta' direct order.